Il-Bank Malti għall-Iżvilupp l-MDB irrapporta profit rekord ta' 4.3 miljun euro għall-2025. Ir-riżultati finanzjarji tiegħu juru li fit 8 snin il-bank faċilita total ta' 688 miljun euro finanzjament għan-negozji. Żied ukoll is-sena li għaddiet l-għajnuna finanzjarja żdiedet 27.6 miljun euro meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Il-kap eżekuttiv tal-bank Alison McAuliffe qalet li minkejja sfidi internazzjonali, il-bank baqa' jappoġġja lin-negozji permezz ta' diversi skemi. Ingħad li matul l-2025 il-bank intajnuna għal diversi negozji b'self li varja minn 31,000 euro sa 10 miljun euro. L-MDB għal ukoll l-istrumenti finanzjarji ġodda appoġġjati mill-Fond Ewropew tal-Investiment mistennija jwaslu l-44 miljun euro f'self ġdid permezz tal-banek kummerċjali. Iċ-chairperson tal-bank Leo Brincat qal li l-gvern approva żied oħra ta' 10 miljun euro fil-kapitali maħallas tal-bank biex ikompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu. Inkoraġġuti wkoll minn żewġ fatturi illi l-bank kellu fiduċja min-naħa tal-awtoritajiet għax kien hemm injection ta' 10 miljuni, il-Ministru llum indika li se jkun hemm injection possibilment ta' 10 miljuni oħra ħalli nkunu ħaqna l-massimu ta' dak li huwa permess mill-Unjoni Ewropea. Allura jien naħseb li jekk aħna ikonna dan munizzjon f'idejna se nkunu attrezzati tajjeb biżżejjed biex nindirizzaw l-isfidi nazzjonali li huwa doveri tagħna li nagħmlu bħala bank bl-għodda neċessarji. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana qal li fil-ġimgħat li ġejjin irid jibda diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea biex l-MDB jkun jista' jkompli jikber. Qal ukoll li wasal iż-żmien għal riforma fis-swieq kapitali minħabba li f'Malta hemm ammont sostanzjali ta' kapital mhux utilizzat li jista' jintuża biex jissaħħaħ aktar l-investiment fil-pajjiż.